Il-Gvern għaddej b'ħidma biex jingħata servizz t-internet b'xejn lill-studenti li għandhom bżonn. Hekk kif minn nhar it-Tnejn li ġej se jingħalqu l-iskejjel u l-lezzjonijiet se jsiru b'mod virtwali. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni se jipprovdi wkoll Kompjuters lill-studenti li m'għandhomx biex jużawhom sakemm l-iskejjel idumu magħluqa. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justyne Caruana qalet li dan kollu qed isir għaliex f'dan iż-żmien l-istudenti għandhom id-dritt li l-edukazzjoni ta' kwalità titwassilhom b'mod virtwali u kwalitattiv. Konxi mill-fatt li jista' jkun li jkollna studenti illi ma jkollhomx jew aċċess għall-internet jew inkella ma jkollhomx il-computer. U allura bħala Ministeru se nkunu qegħdin inniedu diversi inizjattivi fosthom internet b'xejn kif ukoll anke għajnuna fejn jidħlu l-loti tal-computers. Ġenituri u studenti li jixtiequ japplikaw għal din l-għajnuna jew jixtiequ aktar informazzjoni dwarha jistgħu iżuru dan is-sit illi tnieda apposta jew iċempel fuq 2598 1000.